Il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa fl-ebda ħin ma kien informat li l-kontribuzzjoni li kellu jħallas il-Port Ħieles lill-istess kunsill kienet inħaffret. Dan seħħ minn Gvern Nazzjonalista u l-Kunsill tħalla fil-għama. Aħna fl-ebda ħin ma ġejna informati li l-Gabinett iddeċieda li dik is-somma flus jarġa' jagħtiha lura lill-Freeport. Il-kontribuzzjoni li tlaħħaq is-750,000 euro kellha titħallas minħabba xogħol ta' tħammil li sar mill-Port Ħieles fl-2009. Wara li Birżebbuġa kienet ilha tistenna 7 snin biex jinħareġ il-permess għal tisbieħ fil-parkeġġ ta' Witilbuni, faċċata tal-Port Ħieles, kien biss meta s-Sindku Joseph Farrugia mara l-flus li sar jaf x'ġara minn dawn il-fondi. Minħabba fekk, il-proġett li kellu ppjanat il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa ma setax isir. Issa ħajbqa' kollox kif inhu, kollox imkisser u mfallak u għax m'hemmx flus fil-Kunsill m'għandux flus biex jagħmel dak il-proġett. Mistoqsi dwar jekk il-Kunsill hux se jieħu xi passi, is-Sindku qal li l-liġi torbot lill-istess Kunsill milli jittieħdu xi passi kontra l-Port Ħieles. Għalkemm nhar il-Ħadd, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern se jieħu parir legali biex jara bliema mod jista' jassisti lill-Kunsill Lokali. Il-Kunsill għamlonna fil-liġi li jimna xiex inħarrek il-Freeport għal-ebda raġuni bħala Kunsill Birżebbuġa. Il-kontribuzzjoni ta' 750,000 euro kellha titħallas bħala kumpens għall-impatt negattiv li nħoloq mill-iżvilupp li kienet isir.